Kull ma jmur qiegħda tikber il-pressjoni fuq Adrian Delija biex iwarrab minn kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni, dan minħabba n-nuqqas ta' kredibilta li għandu mal-elettorat Malti u Għawċi. Fl-aħħar jiem, Delija reġa' beda jkun fil-mira tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, dan wara stħarriġ tal-fema pubblika ippubblikat il-ħadd fil-Gazzetta Malta Today li wera li l-Partit Laburista għadu jgawdi il-fiduċja assoluta tal-elettorat Malti. Min-naħa l-oħra ħareġ li l-Partit Nazzjonalista m'għamel l-ebda avvanz il-qudiem fil-fiduċja li jgawdi mal-elettorat. L-attakk fuq il-kap nazzjonalista Adrian Delija qiegħed jissokta kuljum fuq il-midja tal-Knisja minn persuni li għandhom rabta fil-qrib mal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Il-midja tal-Knisja qalet li tkellmet ma' bosta deputati fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li b'mod anonimu iddikjaraw li l-Maltin u l-Għawċin ma jridux jafu b'Adrian Delija. Deputat nazzjonalista ipprova jċekken il-fatt li n-nuqqas ta' fiduċja f'Delija hija riżultat tal-qasma u l-firda li teżisti fil-Partit Nazzjonalista. Huwa żied jgħid li hemm faxxa kbira ta' nazzjonalisti li ma tantx għandhom fiduċja fih. Żied jgħid li l-attakki li kienet għamlet fuq Daphne Caruana Galizia ferewh sew. Daphne Caruana Galizia kienet allegat li Adrian Delija daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey li ġejjin mill-prostituzzjoni f'Soho. Dwar dawn l-allegazzjonijiet, Delija baqa' qatt ma talab inkjesta maġisterjali u fanqas minn 24 siegħa mill-qtil ta' Caruana Galizia, Delija irtira 5 libelli li fetħilha dwar dawn l-allegazzjonijiet serji. Deputat ieħor nazzjonalista qal li l-membri parlamentari nazzjonalisti jinsabu frustrati, sentiment li kien espress ukoll waqt il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li saret is-Sibt li għadda li matula bosta deputati nazzjonalisti qrib Busuttil fosthom Claudio Grech u Beppe Fenekadami attakkaw b'saħħa lil Delija ftit wara li beda jindirizza lil grupp parlamentari. Intant fl-aħħar sigħat, il-midja tal-Knisja li bosta jqisuha bħala l-vuċi tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil ikkwotat lil-lukandier u negozjant Winston J. Zara jgħid lil Delija biex iwarrab. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali, Zara ħareġ fil-beraħ jappoġġja b'qawwa lil Simon Busuttil, dak iż-żmien kap tal-Partit Nazzjonalista. Dakinhar Zara ħeġġeġ pubblikament lill-votanti Maltin u Għawċin biex jivvotaw lil Busuttil fit-tmexxija tal-pajjiż. Iżda issa qal it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista taħt Adrian Delija fallit bil-kbir għax m'għandix il-fiduċja tal-elettorat u għalhekk għandha twarrab. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.